28 persuna ġew arrestati waqt spezzjonijiet li saru fl-aħħar sigħat brabta ma' immigrazzjoni u attività kummerċjali irregolari. L-ispezzjonijiet mexxew mill-Pulizija s-Sibt filgħaxija, primarjament fil-Ħamrun, fejn ġew spezzjonati persuni fi spazji pubbliċi, ħwienet tas-servizzi u ħwienet tal-merċa. L-operazzjoni mbagħad komplet f'diversi residenzi privati madwar il-pajjiż. Tul l-operazzjoni ġew arrestati 28 persuna mis-Sirja, min-Nepal, mill-Mali, mill-Ghana, min-Niġerja u mill-Burkina Faso wara li nstabu jgħixu f'Malta b'mod irregolari. Il-Pulizija flimkien mal-awtoritajiet tax-xogħol u tat-taxxa qed jinvestigaw ukoll il-ħwienet li fihom saru tfittxijiet brabta ma' abbuż tal-liġijiet u regoli tax-xogħol jew tal-kummerċ. Il-persuni kollha li ġew arrestati se jinżammu f'ċentru ta' detenzjoni sakemm ikunu ritornati lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom jew pajjiż li jistgħu jgħixu fih. Jassistu lill-Pulizija kien hemm uffiċjali mill-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni u mit-taqsima tal-infurzar tal-Malta Tax and Customs Administration. Fis-sarija tal-Pulizija ġie spjegat kif din il-ħidma koordinata fuq sma varji se tissokta fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin.